L-idejn il-lemminija ta' Bernard Grekrej Bedżina u Chris Pereġin li kien responsabbli mill-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista irriżenjaw mill-karigi rispettivi tagħhom. Iż-żewġ protagonisti wara t-telfa elettorali tal-Partit Nazzjonalista irriżenjaw propju s-sibt wara nofsinhar. Konferm oħra ta' kemm il-Partit Nazzjonalista u l-Kap Nazzjonalista Bernard Grek użaw il-midġja tal-Papa Franġisku f'pajjiżna sabiex jagħmlu t-tibdil fi ħdanhom mingħajr ma jindaqqu ħafna trombi fuqhom. Ir-rapport ta' tluq ta' Bedżina u Pereġin is-sit Malta Today. Kif dwar Ray Bedżina li huwa l-ex chief of staff ta' George Pulicino u l-kap ta' segretarjat ta' Bernard Grek ġi spjegat li fil-waqt li riżenja mill-kariga tiegħu huwa se jkun qed jaħdem għal xahar ieħor fl-istess uffiċċju sabiex jgħin fil-proċess ta' tranzizzjoni. Mal-Malta Today Bedżina qal li għandu fiduċja f'Bernard Grek fil-waqt li feraħlu tal-li jagħżel jerġa' jfittex il-konferma sabiex jibqa' kap nazzjonista. Intant dwar Chris Pereġin, il-Malta Today qalet il-kuntratt ta' impjieg tiegħu awtomatikament skada ma' tmiem l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Pereġin, li skont rapporti tħallas ma' 60,000 euro mill-Partit Nazzjonista, minnar il-ħadd ma lissinx kelma waħda fuq ir-riżultat elettorali tal-Partit Nazzjonista u baxbax mal-Malta Today ringrazza lill-Partit Nazzjonista għall-fiduċja li wera fih, saħaq li se jibqa' għad-dispożizzjoni ta' Bernard Grek kull darba li dan iħoss li għandu jsejjaħlu. Christian Pereġin huwa s-situ l-fundatur tas-sit Love in Malta. Fit-13 ta' Lullu li għadda, Pereġin kien ħabbar li se jingħaqad mal-Partit Nazzjonista biex imexxi l-istrateġija tal-partit u kien qal ukoll li kien beda l-proċess sabiex ibih l-isma' tiegħu tal-Love in Malta. Madankollu sal-lum l-isma' tiegħu baqgħu qatt mambiegħu biex b'hekk baqgħet tiġi konfermata l-influenza tiegħu fuq is-sit.